Natukom il-lejla tajba u inselmulkom f'xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex, fejn se waslulkom xandira tal-Qudiesa de Requiem b'suffraġġju tal-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Nhar it-tnejn illi għadda, it-tnejn tal-ottava tal-Għid, id-dinja kollha, b'mod partikolari id-dinja Kattolika, għamet maħsuda bl-aħbar illi il-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku wara ħajja ta' 88 sena u wara iktar minn 12 sena fuq it-tron bħala suċċessur ta' Pietru ħalla din id-dinja. Wara diversi ġimgħat li fihom rajna s-saħħa tal-Papa Franġisku tmajna ftit, imma mbagħad fl-aħħar ġranet rajna id-dera tiegħu aktar minn darba f'diversi okkażjonijiet marbuta mal-festi tal-ġimgħa mqazza u tal-Għid, tħeġġiġna bix-xewqa illi nerġgħu naraw lura f'saħħtu l-Qdusija tiegħu il-Papa. Dan ma kellux ikun għaliex it-tnejn filgħodu wara attakk ta' puplisija u attakk kardijaku il-Papa fis-7:35 minuta ta' filgħodu ħa l-aħħar nifsijiet f'Kasa Santa Marta, ir-residenza tiegħu fil-Vatikan. Minn dakinhar naturalment skatta proċess pjuttost elaborat skont ir-riti tal-Knisja Mqazza Kattolika sabiex jibdew il-funerali tal-Qdusija tiegħu il-Papa, illi jilħqu l-qofol tagħhom fil-qudiesa tal-funeral nhar is-Sibt illi ġej filgħodu fi Pjazza San Pietru. Dalgħodu rajna wkoll it-trasferiment tat-tebut bil-fdalijiet tal-Papa Franġisku mill-kappella ta' Dar Santa Marta fejn inżamm mill-mewt tiegħu sa dalgħodu lejn il-Bażilika ta' San Pietru. Trasferiment illi konsista f'purċissjoni bil-kant tal-litanija tal-qaddisin u tal-ieħor bis-sehem bil-parteċipazzjoni tal-Kulleġġ tal-Kardinali u id-Dar Pontifiċja li għadda wkoll għal ftit waqtiet minn Pjazza San Pietru u issa it-tebut tal-Papa Franġisku bil-fdalijiet tal-Papa Franġisku bil-ġisem mejjed tal-Qdusija tiegħu il-Papa jinsab għal qima tal-fidili għal dawk li jixtiequ jidħlu fil-Bażilika ta' San Pietru u jagħtuh l-aħħar rispett tagħhom, l-aħħar omaġġ tagħhom, sakemm is-Sibt kif qiegħed ngħid isir il-funeral fl-10 ta' filgħodu li se jitmexxa mid-dekan tal-Kulleġġ tal-Kardinali u fuq xewqa tal-Papa nnifsu imbagħad jiġi midfun fil-Bażilika Papali ta' Santa Maria Maggiore. F'dik il-Knisja illi għal tant u tant drabi il-Papa daħal sabiex jagħti qima lis-salus popoli Romani l-għajnuna u s-saħħa tal-poplu Ruman, l-eqdem Knisja ta' kult Marjan fid-dinja Kattolika. Kif wieħed jistenna fil-djoċesijiet kollha tad-dinja f'dawn il-ġranet qegħdin isiru dan il-quddies għal ruħ il-Papa b'suffraġġju ta' ruħu waqt illi mis-Sibt il-qudiem jiftħu 9 tiem ukoll ta' luttu uffiċjali fil-Knisja Kattolika. L-Istat Malti diġà iddikjara l-jum tal-bieraħ bħala jum ta' luttu waqt illi se jagħmel l-istess dakinhar tal-funeral is-Sibt. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma bħalissa jinsab imsiefer fuq impenji pastorali fl-Italja u għaldaqstant ġie deċiż illi l-Quddiesa llum l-erba' 23 ta' April jumejn fuq il-mewt tal-Papa Franġisku għal ruħu fid-djoċesi tagħna issir u tkun ippreseduta mill-Vigarju Ġenerali tiegħu Monsinjur Tarċissio Camilleri li huwa wkoll l-Arċidjaknu tal-Kapitlu Katedrali. Kif ilu xieraq din il-Quddiesa qed issir hawnhekk fil-Katedral tal-Assunta li hija s-sede tal-Isqof Djoċesan u allura għandha din ir-rabta partikolari bħala Knisja wkoll mal-Papa Franġisku. Bħalissa l-Knisja tinsab f'sede vagante, ġifieri m'għandix Papa imexxija.
Imma id-dmir tagħna huwa f'dawn il-mumenti li nitolbu għal ruħ il-Papa Franġisku, il-komunità djoċesana hawnhekk preżenti fil-katedral u tant oħrajn li naf li tinsabu maqudin magħna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali u jew tassew nqiegħdu lil dan il-Papa li tant ħabb lill-Knisja fih dan Kristu rxoxt kif Ġesu stess xtaq huwa kellu iħalli din id-dinja propju fil-jum tal-Għid tiegħu għaliex dawn it-8 ijiem li qegħdin niċċelebraw l-ottava tal-Għid huma kollha bħal jum wieħed fil-liturġija tal-Knisja huma l-jum tal-Għid il-kbir. Il-kor tal-Knisja Katedrali taħt id-direzzjoni ta' Matthew Sultana se jirikanta f'din il-qudiesa il-Missa Pro Defunctis. Fil-bidu innu ispirat ukoll mit-tema tat-tama ninsabu fil-ġublew tat-tama innu li għandu l-kliem ta' Matthew Sultana stess li jġib l-isem Fik Kristu Biss. Fil-liturġija tal-lejla, l-erba tal-ottava tal-Għid, jiġi nċensat ukoll il-blandun li nxtel fil-lejl qaddis tal-Għid u li huwa s-sinjal per eċċellenza fil-liturġija mqazza tal-Knisja ta' Kristu nnifsu, Kristu ħaj, Kristu rxoxt, Kristu li huwa d-dawl tad-dinja u li nhar it-tnejn sejjaħ biex jikkontempla id-dawl etern tiegħu lill-Papa Franġisku illi tant ħabbu u qdieħ b'fedeltà fuq din l-art. Isem tal-Missieru, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda bl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U timġburina hawnhekk biex anke wkoll mad-dinja kollha ninaqdu dal-moment anke ta' luttu għal-missier tagħna spiritwali il-Papa. It-telfa tiegħu wkoll anke jħossu mhux biss l-insara, ma wkoll ħafna bnedmini li jibbenefikaw mill-interventi tiegħu biex ikun hawn il-paċi u l-għaqda fil-Knisja u kull imkien. Jew aħna wkoll narfu ħtijietna biex aktar nkunu dinji għaddit talbet li nagħmlu b'suffraġġju tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti, jiena dnibt ħafna, bil-sieb, bil-kliem, bil-emin, bil-ħallejt mirijiet, tija tiegħi, bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob illi mqassa Marija dejjem Verġ, l-anġli u l-qaddisin kollha, lilkom ħuti titolbu għalija l-mulej. Eħenna lina li jista' kollox jaffrilna d-nabitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
lillalla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natuġġiek. Roddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bil-Missier. Inti tneħħi d-nabiet tad-dinja ħin-nagħlin. Inti tneħħi d-nabiet tad-dinja il-qattab tagħna. Tiqiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħin-nagħlin. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, l-Ispiritu Sant. Nitolbu. U Alla, inta kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Fit-tieba tiegħek katina li permessa dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jisħuqna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla. U miegħek jgħix fis-Santna flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-liturġija li qegħdin niċċelebraw hija kif semmejna diġà l-liturġija tal-erba' fl-ottava tal-Eid fil-fatt tlabna wkoll flimkien it-talba tal-Glorja u nisimgħu l-qari li jirrakkonta l-ġrajiet tal-Knisja tal-bidu mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru u Ġwanni kienu tilejn lejn it-Tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel matub minn twelidu li kienu jqeduh kuljum ħdejn il-bib tat-Tempju li jgħidulu is-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-Tempju. X'ħin ra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-Tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu fid-dawdeb ma għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi u qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-ekisi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-Tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lil Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lil Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-Tempju. U baqgħu mistaġba u mibluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru il-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fitxu u l-wiċċu l-ħin kollu. Ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha l-ġudizzji tiegħu. Ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Ngħidu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Qumu bil-wieqfa. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Fidda u deb m'għandix imma dak li għandi se nagħtihulek fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. Il-kliem ta' Pietru lil matub fl-Atti tal-Apostli li jfisser tant tajjeb il-Ministeru tal-Papa Franġisku, ministeru li fieħu tassew kien Samaritan it-tajjeb għal tant u tant fil-bżonn. Nisimgħu issa ix-xandir tal-Vanġelju. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġeljum qaddes kont sal-Luqa.
Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li tnejn mid-dixxiepli kienu sejrin lejn li jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja. U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara staqsihom Ġesu? Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fil-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taħ f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdil l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmien ħdejn il-qabar u l-katafru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħ li ju kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda huwa qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa ikellimna fit-triq u ifissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Smajna hemmhekk jixxandar il-Vanġelu tad-dixxipli ta' Emmaus il-ġrajja li smajna wkoll nhar ħadd ilgħid fil-għaxija. Issa se nisimgħu jinqara messaġġ mill-Isqof Anton Tewma mibgħut għal din l-okkażjoni ta' din il-qudiesa b'suffraġġju tal-Papa Franġisku. Messaġġ tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni tal-qudiesa de requiem b'suffraġġju tar-ruħ il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Il-Papa Franġisku kien tassew bniedem mimli bl-Ispirtu ta' Alla. U fejn ikun hemm dan l-Ispirtu ikun hemm dejjem il-ħajja, it-tama u s-sorpriżi. Kien minħabba fek li huwa kellu kelma li tot għal kulħadd. Kien trasparenza ta' umanità, attenzjoni, smieħ, maħfra, ħniena u akkoljenza. Dawn il-kwalitajiet li mhumiex ta' kulħadd għenu lill-bnedmin kollha, speċjalment lilna l-insara, jħossu li Ġesu huwa qrib tagħhom permezz tal-persuna tiegħu. L-imħabba lejn il-fqar, l-attenzjoni għal batuti, l-aċċettazzjoni u l-imħabba lejn kulħadd, il-kundanna tal-gwerer u l-ħidma għal paċi, l-akkoljenza tal-migranti, l-għoża kbira għal ħolqien huma kollha temi li jolqtu lil kull bniedem u mhux biss il-Kattolċi li tagħhom Franġisku kien ir-raj spiritwali.
L-impenn tiegħu favur kull bniedem u favur id-dar komuni tagħna għamluh il-missier ta' kulħadd u mexxej li kulħadd iħoss li jista' jassoċja ruħu miegħu. Arina li nemmnu il-Papa Franġisku kien il-bniedem tat-tiġdid fil-Knisja, mimli b'dik ix-xewqa kbira li Ġesu u l-Vanġelu jkellmu lill-bniedem tal-lum. Fil-Maġisteru tiegħu fost l-oħrajn urina li l-Knisja mhix vetrina tal-qaddisin imma sptar tal-midinbin, mhix riservata għal xi klassi ta' nies imma hija id-dar ta' kulħadd, hija familja ta' għaddejja. Il-Knisja hija d-dinja u mhux għalija nfisha. Id-dinja hija d-dar ta' kulħadd. Il-gwerra hija dejjem falliment. Dawn l-espressjonijiet u oħrajn tal-Papa Franġisku għanqlu riflessjonijiet importanti fost dawk li jemmnu. Il-verità tagħhom tanti f'saħħitha u tmiss l-essenza tal-umanità u tal-Kristjaneżmu li bħal mewġa qawwija mhux lakemm wieħed iżomma. Fl-aħħar mill-aħħar, għall-Papa Franġisku kien essenzjali li jlaqqa lill-bniedem tal-lum mal-wiċċ kollu mħabba u ħnina ta' Alla, li fi kliemu stess u qrubija, modrija u ħlewwa. Għalhekk il-missjoni tiegħu ta' tal-qaddejja ta' Alla huwa għexa fis-sempliċità u fit-tiftix tal-ifqar fost il-foqra u ħutna li jinsabu fil-periferiji. Bħala poplu Malti nibqgħu nożżu mhux biss it-tagħlim u l-ġesti umani tiegħu, imma wkoll it-tifkiriet ta' żjara tiegħu fostna 3 snin ilu, speċjalment dik f'Riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Dawn għandhom iservuna bħala spinta biex inkomplu inwasslu l-Vanġelu li hu xerret u b'tant qawwa jpritka li huwa l-ferħ tal-Knisja. F'dan iż-żmien partikulari nitolbu bil-qalb għall-Knisja kollha biex fuq l-eżempju tal-Papa Franġisku tkun dak li l-Mulej Ġesu sejħilha biex tkun u tikkonċentra l-enerġija kollha tagħha fuq l-essenzjali. Jalla l-Ispirtu ta' Franġisku jsib fina l-insara kollha sens ta' akkoljenza kbira, kuraġġ u tiġdejt evanġeliku bil-qawwa ta' Kristu l-Xoxt li hu t-tama tagħna. Anton Teuma, Isqof ta' Għawdex. Dun Daniel Grek li huwa s-segretarju personali tal-Isqof Anton Teuma li bħalissa jinsab fl-Italja ara dak il-messaġġ minnu għal din l-okkażjoni. Issa il-riflessjoni li qed jagħtina wkoll il-Vigarju Ġenerali Monsinjur Tarċis Camilleri. Għaliex għaraf jixċekken. Naraw li anke wkoll mill-ewwel mumenti tal-pontifikat tiegħu ta' xhieda kbira ta' umiltà. Meta l-ewwel ħaġa ma lebix l-istess ħwejjex li sotu jilbsu l-papiet meta ikunu eletti imma l-bies sempliċi. Għażel ukoll anke ma joqgħodx fil-Palazz Apostoliku imma f'Dar Sant'Anna. Kif tfaċċa hemmhekk ukoll għall-ewwel darba, Papa jitlob il-poplu jbiriku. Dik l-umiltà jitlob il-poplu jbirek il-Papa. Mhux biss, imma wkoll kull darba li jitfaċċa quddiem il-poplu dejjem jitlob il-poplu jitlob għalih. Tinsewx titolbu għalija. Dawn ukoll huma atti ta' umiltà li verament anke jagħmlu l-Papa verament anke kbir. Bniedem li kull naraf anke wkoll id-djufija tiegħu u anke tal-Knisja u dejjem talab maħfra. Fejn ukoll kelli bżonn anke jiskuża ruħu. Dawk huma momenti li verament jurina il-bniedem kemm hu kbir iktar ma jiċċekken. Kienu ukoll bniedem li wkoll anke jilbes sempliċi bil-lejl u joħroġ jagħti karità. Kien verament anke jħoss ma l-ifqar fost il-fqar. Il-bniedem kif anke wkoll semmejna l-Isqof fil-messaġġ tiegħu deġa tagħna kwadru sħiħ ta' minnu verament il-Papa Franġisku. Huwa talab kemm il-darba għal paċi jagħmel appelli sħaħ. Nafu kemm kien jitnikket meta jħoss
il-pis tal-gwerer, il-pis tal-vittmi tal-gwerer b'mod partikolari. Il-Papa wkoll kien il-bniedem li ġeddet il-wiċċ tal-Knisja. Nafu wkoll mill-sinodu li għadu kemm sar li ma rridx ikun sinodu li ikun biss l-isfijiet imma li kull membru fil-Knisja fid-dinja kollha kellu ċans li joffri jagħti l-opinjoni tiegħu għal ġid tal-Knisja. Hekk ħass li kull Knisja tkun ta' kulħadd, responsabilità ta' kulħadd. U għalhekk rieda li l-Knisja toħroġ lilna b'mod partikolari s-saċerdoti li noħorġu ma nibqgħux magħluqin fis-sankristiji, imma nkunu kapaċi noħorġu qalb il-poplu, qalb il-meħla, saħansitfa qalilna li nkunu qalb il-meħla li jkollna wkoll ir-riħa tan-naċ, jiġifieri li nkunu wkoll anke idejna il-pulz tagħna fuq dak li jħoss il-poplu tagħna. U għalhekk il-Papa qal li ma jibżax li tkun Knisja li titħammeġ, għax aktar faċli li titħammeġ inkella li tibqa' magħluqa ġew fiha nfisha u ma tagħmilx li għandha tagħmel. U għalhekk tagħna wkoll anke dan l-aħħar dan il-ġublew tat-tama biex ukoll anke ikollna viżjoni għal Knisja futura b'tama sħiħa. Mhux naqtaw qalbna qudiem il-problemi, qudiem id-diffikultajiet li tgħaddi minnhom il-Knisja, imma nkunu bnedmin li verament li jkollna tama. Ħabb il-bniedem mod integru tiegħu, mhux biss lilu imma anke wkoll l-ambjent fejn jgħix il-bniedem. Għaliex ukoll anke bil-enċiklika li tagħna Laudato Si għalilna r-responsabilità ta' kull bniedem li hawn fid-dinja li jħares l-ambjent biex ikun id-dar ta' kulħadd, ikun id-dar fejn tiġbor il-kulħadd u tagħmilhom familja waħda u jgħixu f'dak l-ambjent li jixraq lill-bniedem. U l-bniedem li wkoll anke kien qrib ħafna lill-Ewkaristija. U minn hemm kien joħroġ l-enerġija tiegħu għall-ħidma apostolika tiegħu. L-Ewkaristija mqazza. Imma wkoll kien devot kbir tal-Madonna. Nafu li kull ħidma, kull messaġġ, kull vjaġġi li kellu kien jafdhom f'idejn il-Madonna. Naf l-ewwel imur jixteħed quddiem il-Madonna u jitlobha imbagħad jerġa' jmur jirringrazzja l-Madonna. Jara l-mulejtina grazzja li kull anke jtina ftit minn dawn is-sentimenti sbieħ li kellu Papa Franġisku biex inħossu li l-Knisja hija tagħna, li hija responsabilità tagħna llum li nkunu kapaċi nagħtu tama ġdida għall-Knisja, nkunu bnedmin li verament anke ma narawx biss l-ikraħ imma wkoll dak li jagħtina Alla jew tant sabiħ fil-Knisja tagħna napprezzawh u nkunu bnedmin li nkunu xhieda bil-ħajja tagħna. Mhux biss Papa Franġisku għallimna l-Vanġelu, imma hux għex il-Vanġelu. U dan huwa l-awgurju tagħna li aħna wkoll nkunu bnedmin li ngħixu prinċipji tal-Vanġelu għax dawk li verament jagħtu tama u tiġdid lill-Knisja u lid-dinja. Ir-sieb tal-Vigarju Ġenerali tad Djoċesi ta' Għawdex f'din l-omelija qasira imma sinifikanti li fiha ħareġ diversi karatteristiċi sbieħ li ħallilna fit-talim u fl-eżempju tiegħu il-Papa Franġisku li kun ħaġa sabiħa li aħna bħala Nsara bħala Knisja kif ħeġġiġna wkoll l-isqoff fil-messaġġ tiegħu nibqgħu nġorru tul il-ħajja tagħna u anke fil-ministeru tagħna fil-Knisja. Nitolbu lil Alla missierna biex bħad-dixxipli ta' Emmaus aħna wkoll narfu li Kristu l-xost li hu preventi fostna bil-kelma tiegħu u bil-qsim tal-ħobs Ewkaristiku fil-waqt li ngħidu. Għamel li jibnek Ġesu Siedna ikun il-ħajja tagħna. Għamel li jibnek Ġesu Siedna jkun il-ħajja tagħna. Għall-isqfijiet Presbiterju Djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom bħala dawk li xandrulna l-kelma u jqazzuna bis-sagramenti. Nitolbu. Għamel li jibnek Ġesu Siedna ikun il-ħajja tagħna. Għal-missjonarji li jwasslu l-isem ta' Ġesu ta' Nażaret lill-bnedmin li għadhom ma jarfuhx. Nitolbu. Għamel li jibnek Ġesu Siedna ikun il-ħajja tagħna. Għall-lajċi impenjati bħala letturi u akkolti fil-Ministeru tal-Katekezi u tal-Karità li ssib iċ-ċentru tagħha fl-Ewkaristija. Nitolbu. Għamel li jibnek Ġesu Siedna ikun il-ħajja tagħna. Għalina biex inħallu l-mulej Ġesu jidħol f'ħajjitna u jdawwa l-idlamijiet u l-inċertezzi tagħna bil-kelma tiegħu u bil-ġisem u d-dem tiegħu.
nitolbu. Amen jibnek Ġesu sidna ikun il-ħajja tagħna. Mulej Missir Qaddis nitolbuk biex ibnek Ġesu jibqa' magħna u jkun il-wens tagħna fit-tieq tal-ħajja biex imdawlin mill-preżenza tiegħu narfuh fl-Iskrittura fil-qsiem tal-ħobs maħutna u li jgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infakru li dinija xandira diretta mill-Katedral tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex fejn illum il-Knisja f'Għawdex kif għamlet ukoll oħtna l-Knisja f'Malta il-bieraħ f'konċelebrazzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwanni mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna u l-isfijiet l-oħra qiegħda tiċċelebra din il-qudiesa de Requiem b'suffraġġju għar-Ruħ il-Papa Franġisku jumejn fuq il-mewt tiegħu. Da qed isir ukoll fil-qalba tal-ġublew tat-tama li kien il-Papa Franġisku stess li tant xtaq u sejjaħ għall-Knisja kollha f'din is-sena 2025 wara li fl-2016 kien sejjaħ ukoll il-ġublew straordinarju tal-ħniena. U naħseb illi kien il-providenza wkoll illi ippermettiet illi il-mewt tiegħu isseħħ f'dawn il-jiem eżatt wara lejt rajnieh nhar lejt fil-ħin tal-barka Urbi et Orbe minn fuq il-loġġa ċentrali tal-faċċata ta' San Pietru fil-Vatikan jagħti l-barka tiegħu bid-tbatija imma kien preżenti wkoll għal ftit ħin fost in-nies miġmuwa fi Pjazza San Pietru biex juri sal-aħħar li huwa l-Papa li jrid ikun qrib in-nies, il-Papa tal-Knisja illi ma tibqax magħluqa fis-sagristiji imma tkun Knisja illi toħroġ bħalma Kristur xost ħareġ mid-dalma tal-qabar biex jagħti l-ħajja. Jikkonċelebraw mal-Vigarju Ġenerali ta' Djoċesi Monsignor Tarċisu Camilleri, l-Arċipriet tal-Knisja Katedrali Monsignor Joseph Sultana, diversi membri tal-Kapitlu Katedrali u membri oħra tal-Kleru sekulari u reliġjuż. Tolbu ħuti biex is-sagrafiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-kollha tiegħek għalina u s-salvana fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l-fuq. Iż-żuħħaj lill-mulejja tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem isqarru l-glorji tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmen tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-fejt tal-għid jimxaret ma' kull imkien fid-dinja l-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' settat tal-anġli jinżulek kienu ta' glorja u bla għeda ikantawlek. Benedictus, viva
قديس تسوي انت مولاي، انت لاين ta' qudusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubi. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokuntani nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar fil-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina u koll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzo mal-Marija, mal-Arus taħħa San Ġusepp, ma' San Tursla mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sirri tista' kollox, l-imkien mal-Ispirtu Santu, u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmel iben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Sirna inti fis-sewwi Għaddes Israel, tiġi saltatek, impoli tritit, kif is-sema edha fl-art, obstata kull jum għatina l-lum, għafrin rabnu mitra, għalma nafru li minnu ħati għalina, l-għala naħħiġ fi tiġdid, Izrael Islam. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apposti tiegħek inħallilkom muslim nagħtikom muslim tiegħi, la tħarix li ndibitna. Iżda ħares il-fiġli dak-Knisja tiegħek. Għati jaslimu naqda li jinti tfija, jinti teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom.
nagħtu l-paċi lil xulxin. Lilkom ukoll eżis telespettaturi u semmija il-paċi ta' Kristu irxoxt tasal fid-djar, fil-familji, fil-qlub tagħkom. Illum il-Knisja xorta tilbes il-lewn abjad li huwa l-lewn tal-Ejta volja qegħdin niċċelebraw qudiesa b'suffraġġju tal-ruħ għażiża tal-Papa Franġisku inhu hija dejjem it-tama ta' Kristu rxoxt, tama li ma tqarraqx illi timla il-qlub tagħna. danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħejjin dawk li mistidna għall-ikla tal-ħaruf, dejjem li tidħol dejk kienu waħda ruħi kienu fejqa. Nar it-tnejn illi għadda għall-ewwel darba wara iktar minn 12 il-sena fit-talba Ewkaristika fil-moment illi fih tissemma l-Knisja fuq dil-art u s-saċerdoti fakkar lil fidili miġbura illi dik iċ-ċelebrazzjoni qed issir faqda sħiħa mal-Papa, is-suċċessur ta' Pietru, ir-raj spiritwali viżibbli tal-Knisja Kattolika. Għall-ewwel darba jitħalla barra l-isem tal-Papa, tħalla fil-fatt anki llum fil-Quddisa issemmew l-isfijiet, semma l-isem tal-Isqof Anton, l-Isqof tagħna, imma tħalla barra l-isem tal-Papa għaliex il-Papa m'għadux ħaj. M'għadux ħaj f'din id-dinja, imma issa jinsab maqut ma' Kristu rxoxt, illi ried isieħbu fil-misterju tal-mewt u l-qawmin tiegħu propju fil-festa tal-Eid. B'din il-fidi tħeġġeġ fil-qalb tagħna illi timmina wkoll bit-tama fil-qawmien. Ejjew nesprimu f'dan il-moment il-fida ħajja tagħna fil-preżenza ħajja ta' Ġesu fl-Ewkaristija, l-Ewkaristija li hija l-ikel tal-vjaġġ tagħna, pellegrini tat-tama fuq dil-art. U għal dawk fostna li ma nistgħux nagħmlu it-qarbina sagramentali, ejjew nitolbu bil-qalb it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bil-maħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
mal-globu kollu imma wkoll f'pajjiżna bosta huma l-fidili nsara u mhumiex illi qegħdin jagħtu l-aħħar tislimit tagħhom lill-Papa Franġisku. F'Ruma rajna fil-filmati fost l-oħrajn għawċi bħalna il-Kardinal Mario Grech, isqof emeritu tad-Djoċesi tagħna, illum Segretarju Ġenerali tas-Sinodu li kien fost dawk illi żaru l-fdalijiet tal-Papa Franġisku xin kien għadhom fil-Kappella ta' Santa Marta u mill-ġdid ħasem ukoll fil-proċessjoni ta' dalgħodu bit-tebut lejn San Pietru kif ħasem quddiem it-tebut stess wieħed mill-penitenziera apostoliċi fil-Bażilika tal-Vatikan li qarru lil pellegrini li jmorru jżuru l-Bażilika Patri George Attard Franġiskan konventwal. Aħna wkoll ninaqdu anki jekk forsi mid-djar tagħna f'dan il-mument ta' soba ta' diqa imma wkoll ta' talb ħireġ mill-qalb b'suffraġġju ta' dan il-missier spiritwali tagħna li għamlilna tant u tant ġid. Mod partikolari l-lum ukoll nirringrazzjaw il-Alla għal ġid kollu li ta' l-Knisja tiegħu permezz tal-Papa Franġisku. Gloria lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Nitolbu. Int naddafna mulej minn kull taħsir tal-imoddi. Għatina li jitqarbina mqassa li għamilna bis-sagrament ta' ibnek bid-dinna f'ħolq ġdid. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Eberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. It-tislima lill-Omna Marija, Sultana tas-Sema, ir-Reġina Ċeli. Kienet id-devozzjoni u l-qima li kellu l-Papa Franġisku lejn Omna l-Verġni Marija fit-testament, l-aħħar testament spiritwali tiegħu li ġie ppubblikat dakinhar ta' mewtu u ħalla miktub hekk il-ħajja tiegħi u l-ministeru saċerdotali u episkopali tiegħi dejjem fdajthom fidejn l-Om tas-Sinjura tagħna Marija Santissima. U fil-fatt jesprimi x-xewqa tiegħu mill-ġdid li jindefen fil-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore. Dettalj ieħor sabiħ li forsi laqqas huwa koinċidenza li f'dan il-jum li fid-Djoċesi tagħna qegħdin nagħmlu wkoll din il-qudiesa ruħ il-Papa Franġisku huwa l-jum ta' 23 ta' April li kien ikun l-onomastiku tal-Papa. L-ismijiet tal-Papa tal-mamudija tiegħu kienu Jorge Mario, George Mario. U llum 23 ta' April għalkemm din is-sena minħabba l-ottava tal-Eid il-festa hija trasferita huwa wkoll jum San George. Nagħlqu b'dan din ix-xandira tal-lejla mill-Katedral ta' Għawdex fejn Monsinjur Tarċis Camilleri fl-assenza tal-isqof ta' Għawdex Anton Tewma li jinsab indispost għax imsiefer mexxa din il-konċelebrazzjoni solenni de requiem b'suffraġġju ta' ruħ il-Papa Franġisku. Aħna f'dawn il-jiem inkomplu nitolbu għaqdu se tiegħu il-Papa li issa jinsab fl-aħħar vjaġġ tiegħu minn din l-art għal l-amara ta' dejjem fis-sema mal-ħaruf divin. Nixtieq nagħlaq din ix-xandira bi kwotazzjoni mill-katekeżi illi kien ta' il-Papa Franġisku fl-2013 ftit xhur biss wara illi ġie maħtur Papa fejn tkellem hekk dwar il-misteru tal-mewt. Il-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet mhux biss jagħtina ċ-ċertezza tal-ħajja wara l-mewt imma jdawwal ukoll il-misteru nnifsu tal-mewt ta' kull wieħed u waħda minna. Jekk ngħixu maquda ma' Ġesu, fidili leħ, ikollna l-ħila naffrontaw bit-tama u s-serenità anki l-passaġġ tal-mewt. Il-Knisja fil-fatt titlob
għat li niktin għax nafu li għanna mutu, nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Kemm sabiħa din it-talba tal-Knisja. Il-bniedem aktar imut kif ikunex. Jekk ħajti kienet mixja fl-imkien mal-mulej, mixja ta' fiduċja fil-ħnina immensa tiegħu, sa nkun lest biex nilqa l-aħħar mument tal-eżistenza tiegħi fuq din l-art bħala abbandun definittiv, konfidenti fl-idejn tiegħu li jilqowni u fl-istennija li nikkontempla wiċċ imwiċċ il-wiċċ tiegħu. Din l-isbaħ ħaġa li qatt tista' tiġrilna li nikkontemplaw wiċċ imwiċċ dak il-wiċċ meraviljus tal-mulej. Narawh kif huta bil-ħaq, sabiħ, kollu dawl, kollu mħabba, kollu ħlewwa. Aħna mexin lejn din id-destinazzjoni li naraw lil-mulej. U bħal dejjem il-Papa Franġisku dak li pritkaw qal għexu tassew u issa qed jgħix il-kontemplazzjoni għal dejjem fis-sema tal-mulej Ġesu irxoxt. Grazzi ħafna illi segwejtuna, inħeġġu lill-lawċin biex fil-jumejn li ġejjin jiġu fil-Kurja tal-Isqof fil-Belt Victoria biex jiffirmaw il-ktib tal-kondoljanzi bejn it-8 ta' filgħodu u s-2 ta' wara nofsinhar. Għatih o mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqu, jistrieħ fis-sliem. Amen.